L-istorja iħajjitna. Dan kien il-ħsieb ta' 200 student li flok qattaw il-ġurnata fuq il-bank tal-iskola kellhom iċ-ċans li jitalmu dwar l-istorja ta' pajjiżna u lilin b'mod kemm xejn differenti, f'post li wkoll assoċjat ma' xi ħaġa kompletament differenti, il-Malta Business Registry. One News tkellem ma' diversi minn dawn l-istudenti li bħalissa jinsabu fit-8 sena edukattiva tagħhom u minn hawn u ftit ieħor se jkollhom anke jiddeċiedu x'suġġetti jixtiequ jkomplu jistudjaw fuqhom. Fi sfond ta' diversi attivitajiet li juru perjodu differenti tal-ħajja fi żminijiet antiki, fosthom sparar bil-qaws, iċ-ċuqlajta, filmati bil-virtual reality u saħansitra esibizzjoni ta' numru ta' safar. L-istudenti b'daħqa fuq wiċċhom għalulna fiex kienet tikkonsisti l-ġurnata. Diversi affarijiet minn eras differenti fosthom hemm tar-Romani, ta' żmien fejn kienu jibnu l-arkati, kif ukoll għandna sezzjoni għal tal-history ta' taħt l-ilma. Din naraw affarijiet fuq żmien medjevu fil-żmien storiċi, anki madwar l-Ewropa x'kien jiġri. Kienu kreattivi, kienu jużaw l-affarijiet li kellhom dak iż-żmien, ma kellhomx affarijiet avvanzati bħal kif għandna llum. Jozen Vella, president tal-Assoċjazzjoni tal-Allima tal-Istorja li ħarġu bl-idea ta' din l-attività, sostniet li s-suġġett tal-istorja huwa affaxxinanti fih innifsu, fis-sens li jolqot kull faxxa tas-soċjetà. Kan tal-kbar jgħidu li jgħossu kemm xtieq tażiltu għax imbagħad il-kbar iħobbu ħafna l-history. Allura ridna naħħu naqra dik l-idea li xi ħafna noti u qed tistudja bl-amment mhu veru xejn. It's life, il-ħajja. Hawnhekk l-istudenti tennew ukoll li din kienet opportunità li qatt ma esperjenzaw qabel u dan is-suġġett anqal ċerti kursitajiet. Inizjattiva tajba mmenġ anki hi esperjenza li aħna niftakru u nitalmu affarijiet li l-iskola forsi ma tlux daqshekk fid-dettall. Iktar li tara jitek quddiemek iktar tkun tista' timmaġina f'moħħok. U allura ikun iktar jisajjejnek biex jogħġbok is-suġġett. Bħala suġġett dejjem għal kursità biex inkun naf eżatt x'joffri dan is-suġġett. L-istudenti naħseb jiddejqu għax minħabba li mdorrin ġo klassi dejjem. Hekk għall-inqas ikun qegħdin joħorġu u jesperjenzaw xi sorsi primarji u sekondarji fl-istess ħin. Il-kap eżekuttiv u reġistratur tal-Malta Business Registry Dr. Geraldine Spiteri Lucas sostniet li f'ġebla waħda laqtu żewġ safar għax bis-saħħa ta' dan it-tfal kisbu aktar għarfien dwar x'toffri din l-entità nazzjonali. Involvu aktar l-tfal biex ukoll isiru jafu min hi l-MBR. Is-suġġett huwa wkoll mhux is-suġġett tal-MBR għan iktar fokati fuq il-businesses. Però history huwa tajjeb ħafna li din il-ġenerazzjoni tkun taf l-eruq tagħha.